Dan il-programm huwa mwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozju tal-Familja, Business First, Malta Development Bank u Grant Thornton. On the ownership side, by the capital stock issued to the stockholders. $2,000 worth of goods for his store. Inselmilkom, grazzi li rġajtu naqattu magħna għal Wirtu Eredi ta' din il-ġimgħa. Dan il-programm ħajkompli l-istorja li bdejna il-ġimgħa li għaddiet. Jekk ma kellkomx iċ-ċans li taraw il-programm tal-ġimgħa li għaddiet, tistgħu tagħmlu dan jekk tmorru fuq il-Facebook page tagħna Wirtu Eredi u hemmhekk tkunu tistgħu taraw il-programm tal-ġimgħa li għaddiet u anke l-programmi kollha l-oħra li għamilna s'issa. Il-ġimgħa li għaddiet iltqajna ma' John Magro u t-tifel tiegħu Chris Magro, it-tielet u r-raba' ġenerazzjoni tal-negozju ta' familja Awċija. L-istorja bdiet fl-1886 meta Gianni li jiġi in-nannu ta' John li qed jirrakkontalna l-istorja kellu 20 sena. Kien tifel tal-bdiewa u ma rridx jagħmlu dak ix-xogħol. Beda jaħdem ta' kumpratur. Iżżewweġ lil Gianna. Gianna kellha wkoll in-negozju tagħha, kellha ħanut tal-merċa u flimkien kienu jikkumplementaw il-xulxin. Kellhom it-tfal, kellhom 7 it-tfal, bniet u subien, kienu bil-għaqal biżżejjed biex fl-1916 jaħsbu fis-suċċessjoni għalhekk qasmu n-negozju u l-assi tagħhom bejn it-tfal u iffurmaw kumpanija uffiċjali ma' 3 mis-subien. It-tieni ġenerazzjoni baqgħet tkattar dan in-negozju. Fl-1934 il-tlet taħwa subien bdew jipproċessaw it-tadam frisk, daħlu wkoll fil-vjaġġi bejn Malta u Għawdex u wasanna fl-1960. L-istorja tkompli. Ejja nkomplu l-istorja issa mill-1963 li kienet sena importantissima ħafna għalik għax teleta żgħira ta' 7 snin tlift il-papa tiegħek. Kif tkompli l-istorja? Fil-fatt fil-1963 jiena tlift il-papa tiegħi meta kellu biss 50 sena, jiena kelli 7 snin u niftakar il-papa tiegħi ma mietx Malta, miet l-Ingilterra wara li kien għamel operazzjoni f'qalbu. U niftakar illi sirna nafu permezz tat-telefon u għadni niftakar dikinhar hemmhekk jiena tlift it-tfulija tiegħi. Jiena ta' 7 snin waqaft milli nkun tifel u kelli nerfa' il-pis tal-familja. Jien kont il-kbir, il-mama qatt ma kellha ambizzjoni li tidħol fin-negozju, però kellha mingħajr ma ridet tara kif tagħmel u tmexxi n-negozju illi dak iż-żmien ma ninsewx 1963 il-mara f'Malta kienet għadha biss fir-ruoli ftit ruoli ta' jaħdmu mal-gvern, komplement ma kienx hawn. Privileġġi ftit kellha l-mara wkoll. Liġijiet kontra n-nisa kienu widespread.
Però ħażin jew tajjeb kellha tagħmel u tara kif tmexxi l-familja u tipparteċipa fin-negozju tal-familja. Sfortunatament l-4 snin ta' wara mietu iż-żewġ ħutu l-oħrajn tal-papa tiegħi. Ġifieri it-tieni ġenerazzjoni mietet. It-tieni ġenerazzjoni bejn is-63 u s-67 sparixxiet. F'dak il-perjodu nkunu inxtara is-sem tal-kbir, tat-tiju tiegħi il-kbir, u kien fadal aħna u Tiju Giuseppe. Fil-fatt, dak iż-żmien in-negozju għadda minn transformazzjoni enormi. Mela, niftakru dak iż-żmien it-taxxa tas-assoċjazzjoni kienet waħda qawwija ferm. Fil-fatt, il-familja tiegħi kellha tbeħ sensiela ta' shares f'negozji li ngħidulhom mhux kor illum biex ikunu jistgħu iħallsu it-taxxa tas-assoċjazzjoni. Dan kien tagħlima kbira ħafna għalina. Il-papa tiegħi ma kienx mistenni li ħajjiġi nieqes ta' daqshekk żgħira. Però mill-ewwel ħadna azzjonijiet biex xinniġu biex aħna issa li t-tielet ġenerazzjoni mill-ewwel kienet tagħlima għalina biex nkunu ħafna iktar attenti kif nistgħu ngħaddu n-negozji tagħna għar-raba' ġenerazzjoni. Aħna fil-mama tiegħi mexxiet in-negozju għal 18-il sena sħaħ. Sakemm intom kbirtu biżżejjed qed nassumi li tistgħu tmexxu. Għax dejjem kienet tad-disciplina jien ma rridkomx tersqu lejn in-negozju full time qabel ma tmorru tistudjaw u tiġu kwalifikati għax l-istudju huwa xi ħaġa li tibqgħu tgawdu minnu il-ħajja tagħkom kollha. Fil-fatt sew jiena u sew Michael li huwa ħija u li huwa fin-negozju tielet ġenerazzjoni konna jien u ħija u oħti wkoll kellha sehem fin-negozju imma dik iddeċidiet li tbeħħu beħsema very early fil-bidu. Ovvjament jien u Michael għamilna dak kollu li stajna biex inkabru n-negozju. Il-għaliex aħna dejjem fimna li n-negozju għalina huwa xi ħaġa li ġej ħadmu għalih ġenerazzjoni ta' qabilna. U aħna rridu ħalluh għal-ġenerazzjoni ta' wara. Ġifieri aħna dejjem għalina dan huwa vjaġġ. U intom għaddejtu minn snin li raw ħafna bidla f'Malta. Malta, l-affarijiet bdew jinbidlu fażi iktar maġla. Spjega li ftit, forsi x'ġara u x'għamiltu intom biex il-negozju jibqa' jikber f'dawk il-kondizzjonijiet? Jiena u Michael fil-fatt ħanna fil-1977. Ovvjament kelli xi bejn 20 u 21 sena u Michael iżgħar minni kellu bejn 19 u 20 sena u bdejna n-negozju. U ovvjament ikkonċentrajna dak iż-żmien kien hawn l-import substitution policy. Il-gvern ta' dak iż-żmien kien jipproteġi lil kull min imprenditur Malti biex jistimulah. Mela inti jekk inti trid tagħmel il-fażola fit-salsa, jien minn barra nimponi min irid jimporta l-fażola fit-salsa nimponi taxxa għolja biex jagħti spazju s-suq tagħna li hu żgħir biex dak li jkun jinvesti fih. Fil-fatt aħna ħadna opportunità kbira u għal 10 snin kull sena bdejna nidħlu u nipproduċu prodotti differenti. Fil-fatt, meta il-papa tiegħi u uħutu waqfu l-fabrika kienu jipproduċu l-konserva prodott wieħed biss. Aħna llum nipproduċu il-fuq minn 100 prodott differenti. Però mbagħad inbidlet. Ekku. Ovvjament, change is constant. Jiena hekk ġejt mgħallem u mhux nippritka biss imma wettquha. Fil-fatt jekk inti ma tatax ruħek għaċ-ċirkostanzi, inti tispiċċa tmur lura. Ta' lura. Mhux hekk. Allura inbidel il-gvern, policies differenti, il-gvern kien beda jgħid isma' l-import substitution hija xi ħaġa li m'għadix tajba għal żminijiet ta' dak iż-żmien u
bdew jissemmew illi nidħlu wkoll fl-Unjoni Ewropea. U allura hemmhekk kellna deċiżjoni oħra importanti x'nieħdu jiena u hija. Fil-fatt aħna f'1990 iddeċidejna illi nibnu fabrika b'dimensjoni mhux ta' Malta jew Għawdex, b'dimensjoni Ewropea. Aħna għadna tinsiex dan kien iż-żmien fejn kien f'Malta kien hawn dibattitu kbir nidħlu ma nidħlux min jaf sa jsir u ma jsirx. Aħna minn dan kollu injorajnieh, għadna isma' dan xi darba ħan neħtlu fl-Unjoni Ewropea u allura aħjar nkunu preparati u nagħmlu l-investiment li jassikura mhux biss il-ġenerazzjoni tiegħi ma l-ġenerazzjoni ta' warajja li jassikura il-negozju tagħna jkollu continuity. Sa dan iż-żmien, l-istruttura tan-negozju, għax inti naħseb sakemm kienu il-papa tiegħek kienu tliet aħwa, naħseb bħala governanza huma kienu x'hekk. U intom meta ħadtuha inti uħuk, appajtu bl-istess sistema? Le, assolutament le. Fil-fatt, jiena u Michael konna tnej, u allura meta tkun tnej trid tara kif ħatamel governanza biex tevita li jkun hemm xi konflitti. Fil-fatt mill-bidunet aħna ingaġġajna, konna fortunati illi gaġġajna bniedem li kien Malti illi għal 30 sena qasam il-fliegu ben Malta u Għawdex kuljum għal 30 sena, illi dan kien direttur magħna u kien ipparteċipa kull jom ma kellux magru, ma l-komplement kien kellu l-istess konna nismaħ bħala ħuna. Bil-fors, meta bnidem jurikom daqshekk lejaltà. Ekku, eżattament, ġifieri, u għadna b'rispett għadu magħna, għadna nirrispettaw u jirrispettana. Ovvjament, issa illi qed ngħaddu għal-raba ġenerazzjoni, qed nadegwaw ruħna wkoll fil-governanza biex nippreparaw anki għal din il-realtà ġdida, għax illum ir-realtà minn meta tlaqna ħna 40 sena ilu ukoll inbidlet, allura. Christian, inti x'tiftakar minn daw iż-żminijiet għax inti twilit f'negozju li kien kiber? Bħal kull negozju tal-familja, ħafna mill-li kienet jgħid il-papa, dak jinġar u ssibu fil-familja. Vordiri niftakru jsemmi daw l-istajjer meta nkunu jew qegħdin niklu jew xi darba l-ħadd fil-weekend, il-ftit li kien ikun magħna, u jirrakkontalna ftit l-istorja tal-familja tagħna. Imma kont involvi ruħek fil-operati, ġifieri kont tmur miegħu, kont tgħin. Mela, niftakarni meta kelli 6-7 snin l-inċentiv tal-pocket money imma li nara lill-papa tiegħi. Aħna lill-papa iva kien ikun magħna imma iktar kien ikun ix-xogħol milli kien ikun id-dar. Allura waqt il-holidays tas-sajf li tmur tagħmel ftit ħin u xejn tkun qed tara iktar il-papa u għandek l-inċentiv tal-pocket money, dik xi ħaġa li dejjem oġbitni u dejjem urejt interess fiha. Ma' żminijiet kif semma tajjeb, il-kumpanija tagħna nbidlet, bdew daħlin iktar dinamiżmu, change is a constant, vordiri id-dinamiżmu li għaddejna minnu fil-kumpanija, u mbagħad iktar il-qudiem xejn investejna fil-kumpanija fil-fabrika l-kbira, u anki bdejna niddiversifikaw ukoll f'prodotti oħrajn li mhux biss relatati mat-tadam. Hemmhekk fej kien hemm iktar dinamiżmu u tħallna iktar jiena u ħuti fir-realtà tan-negozju. Waħda mill-affarijiet hija llum il-ġurnata il-fabrika tagħna dawwarnija wkoll f'attrazzjoni, vordiri qed indawru fabrika f'attrazzjoni turistika, aħna qegħdin f'Għawdex, noperaw f'Għawdex, it-turiżmu importanti għaż-żewġ gżejjer aħseb wara għall-gżira żgħira bħal Għawdex u li ikollna viżitaturi jiġu jarawna u tiskanta l-opportunitajiet li jġibu magħhom mhux biss dak li jkun qiegħed holiday imma jiġu ħafna nies u huwa sors ukoll ta' kontatti ġodda u idejat ġodda. Il-kumpanija llum il-ġurnata ma bqajniex inħarsu biss lej il-proċessar tat-tadam u ta' affarijiet tal-ikel min-naħa ta' aspett tal-agrikoltura biss imma diversifikajna wkoll tħallna fis-settur tal-ħalib. Fejn nipproduċu l-ġibniet tradizzjonali, l-irkotta, yogurts u ħafna ġobon tradizzjonali ieħor.
Meta tħares lura tara li kull ġenerazzjoni mill-ewwel waħda sat-tielet waħda għamlu affarijiet li l-negozju ħaduh f'dimensjoni oħra. Fiftit kliem għaliex qed jerġa' jgħaddilna l-ħin. Fiftit kliem, ir-raba' ġenerazzjoni x'se tagħmel biex in-negozju tieħdu f'dimensjoni oħra b'riżultat? Mela, kif ħarsu ta' qabilna il-negozju li jgħaddi l-ġenerazzjoni partikolari, dak huwa vjaġġ. Il-ġenerazzjoni li tkun qiegħda timmaneġġja dak in-negozju tittara kif tgħaddih lil ta' warajja u tipprova tkabbru along the way. Jiena uħud qegħdin tlieta, it-tlieta li aħna għandna tfal, vordir il-ġenerazzjoni kil-bambin irid li jmiss tiġa qiegħda in the process. Ovvjament inħarsu il-qudiem biex inkabbru u narġgħu nidħlu f'ċertu setturi li ma' żminijiet jista' jkun li minħabba eżiġenzi u l-kambjament li kien hemm fl-istorja tal-familja tagħna jista' jkun li warrabnihom. Vordiri rridu nkomplu nsaħħu l-element li għandna fih fejn jidħol li proċessar tal-ikel u t-turiżmu fl-ambitu tal-industrija. Imma wkoll lej setturi oħrajn dak marittimu u t-trasport pereżempju u iktar anke lej il-proprjetà. Vordiri l-ambizzjoni li aħna nkabbru u inħarsu lej setturi iktar differenti qiegħda hemm u thank God ħuti jibbekkjawni wkoll b'idejat u innovazzjoni kif nistgħu nħarsu lej swieq oħrajn u setturi ġodda. Żewġ kummenti qosra imma naf li għalik John il-mama tiegħek għamlet sforz li qatt ma tista' tinsih għaliex żammet in-negozju kieku ma ħadiġ dak il-pass li daħlet hija għalih. Illum m'għandkomx li għandkom. U inti Christian għandek ukoll l-tziju tiegħek li taraħ bħala bniedem li tagħkom opportunità. Iva, tziju tagħna anke Michael għadda il-karriera tiegħu tista' tgħid ħadem daqskemm ħadem il-papa, mhux bniedem miżżewweġ, m'għandux familja dejjem ralilna u trattana qisna tfal tiegħu. U għaddilna is-sem kollu li kellu fil-negozju għaddeħ lill-ġenerazzjoni li jmiss. Vordiri huwa għan nista' ngħid nobli ħafna li għaddihulna. Nobli u għamel dak li kien hemm bżonn isir biex in-negozju jibqa' jissaħħaħ wara kollox. Reġa' għaddilna l-ħin. Imma l-inqas wasanna sal-ġurnata tal-lum, Christian xtaqt li iktar ikolli ċans li nitkellem għax żgur li għandek ħafna affarijiet oħra x'tista' taqsam magħna. Imma kienet speċjali li kienet l-ewwel darba li kellna negozju ta' familja Awċija. U l-ewwel darba li kellna storja li kellna nagħmluha fuq żewġ programmi. Nirringrazzjakom ħafna, nixtieqilkom is-saħħa, kuntentizza u li tkomplu tkattru u tuna prodotti ta' kwalità. Grazzi. Qabel il-pubbliċità, però saqsejna lil Joseph Darmanin mill-Malta Development Bank din il-mistoqsija. Waqt dan il-programm nitkellmu ħafna fuq governanza tajba, imma n-negozju tal-familja għandhom bżonn nies kwalifikati biex jgħinuhom iżommu governanza tajba. L-MDB x'toffri f'dan ir-rigward? Bħala Malta Development Bank, is-settur tal-edukazzjoni huwa priorità. Dan għaliex il-riżors uman huwa kruċjali għall-iżvilupp ekonomiku u soċjali ta' Malta. Għaldaqstant, f'Ottubru tas-sena l-oħra nidejna skema b'kollaborazzjoni mal-Managing Authority li allokat fondi Ewropej kif ukoll ma' bank kummerċjali li qiegħed jipprovdi din l-iskema. L-oġġettiv tagħha huwa li ngħinu lill-istudenti jiksbu finanzjament biex ikopru l-istudji tagħhom. Qegħdin noffru garanzija, bis-saħħa tal-garanzija il-kondizzjonijiet tas-self huma aktar vantaġġużi, rati inqas tal-imax, ukoll ma jintolbux l-istudenti assi kollaterali x'jagħmlu tajjeb u lanqas bżonn ta' kontribuzzjoni bil-qudiem, m'hemmx għalfejn jagħmlu down payment. Apparti minn hekk hemm moratorium. Il-moratorium huwa għat-tul kollu tal-istudju sa massimu ta' 5 snin. L-imax matul il-moratorium huwa kollu kopert minn sussidju fuq l-imax li jfisser l-istudent m'għandu għalfejn ħallas xejn waqt li qed jistudja. Il-skema tlaqgħet tajjeb ħafna, madwar 6 miljuni diġà ħarġu taħta u gawdew minnha madwar 160 student. Fil-fatt allokajna fondi iktar Ewropej biex nestendu din l-iskema. Inħeġġeġ l-istudenti li japplikaw għal din il-faċilità.
grazzi li jerġajtu naqattu magħna t-tieni parti ta' Wirtu Eredi. Illum irnexxieli nġib miegħi lil Paula Bela, iċ-chairperson tal-Business First. Paul, grazzi ħafna li fl-aħħar sibt ħin li tkun magħna fuq dan il-programm. Naf li inti għandek ħafna kpipel x'tilbes, għandek il-Business First, għandek ħafna affarijiet oħra, inti negozjant ukoll, forsi għalhekk li n-negozjanti tifhimhom ħafna iktar minn ħaddieħor. Xtaqt però miegħek insirna fiktar fuq il-żwieġ biex tajtek li hemm bejn il-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u il-Malta Enterprise li minna ħareġ il-Business First. Bonġu lilek u grazzi tal-istudenti għal dal-programm. Iva, aħna bħala Kamra tal-Negozji Żgħar u Medji konna dejjem nixtiequ li jridu nkunu iktar iffokati fuq il-membri biex intik background żgħira tal-Kamra tal-Negozji Żgħar u Medji kienet GRTU, twildet 73 sen ilu u lan tagħha kien sidin ta' ħwienet ta' Strada Reali dak iż-żmien inaqdu flimkien biex huma jkunu jistgħu jikkoordinaw flimkien l-operazzjonijiet tagħhom peress li. U żgur għax il-GRTU qabel kienet retailers biss. Retailers bdiet għax kien hemm il-General Workers Union 5 snin qabel li ffurmat. Allura l-impjegati kienu ġar General Workers Union. Allura kulħadd kien sejjer taf inti dak iż-żmien murat li mallem tgħidlu rid iżieda u dot u dik oħra. Allura qalu jenaqdu kien Anthony Grishti kien jagħmel kellu ħanuf tal-embroidery, jagħmel dik tas-suits tal-Army u n-Navy u għadhom u kienu kwienet tal-belt u mbagħad minn hemm lem. Ovvjament il-GRTU kibret u ftit żmien ilu ħadna flus mill-Ewropa wkoll biex nirribrandjaw il-GRTU. U fl-Ewropa, ovvjament bħala GRTU, ma kienx tinstema dejjem konna ngħidu aħna Chamber ta' SMEs, għamilna rebranding u minn dak ir-rebranding illum qegħdin fejn aħna. U niftakar f'ħin minnhom l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat kien hemm taħdidiet ma' Chamber of Commerce biex jagħmlu Trade Malta, biex jagħmlu export promotion u dal-affarijiet kollha. Imma dan l-ex-Prim Ministru kien jafni li jiena ma noqgħodx ġifieri b'xi waħda inqas irid dejjem inkull livell u qallu smaqlu liċ-Chairman tal-Malta Enterprise qallu kellem il-Pawlu. Qallu ħalli jaqbel li nagħmlu di Trade Malta ma' Chamber. Qallu ma dak negozjant, qallu da żgur irid xi ħaġa oħra. U jien minn dejjem kelli għajnija fuq il-Business First. Business First kienet ilha hemmhekk żmien twil ġal-Malta Enterprise. Imma kull ma kienet tmur hemm jgħidulek fejn għandek tmur u jifqu hemm, ma kienx hemm, jien mhix dik rid. Mhux kif nafu għallum one stop shop. Jien irrid il-kuntatt u nwaslek sal-aħħar. Allura mbagħad ftehemna, saret it-Trade Malta, mbagħad aħna badna u għamilna l-Business First. Kemm hu veru, is-CEO li hemm illum Marika Tonna di qalet isma' dan l-arranged marriage donnu ħadem. Għax ma kienx taf qalet isma' il-Chamber of SMEs u għamilniha flimkien. U meta saret il-Business First, in-nies li kien hemm peress li jiena ġejt maħtur chairman u alla ġibt kultura tal-privat, minn lejla n-nar dan nies għamlu l-mirakli. Nista' ngħidlek li jien anke l-expectations tiegħi qabżu. Ġifieri kont nippretendi li nieħu 4 snin, 5 snin sakemm inġibha fejn ġibniha fl-ewwel ftit xhur. Imma in-nies tant they stood up għall-okkażjoni għax għandna taf inti l ġibna l-esperjenza. L-esperjenza tal-businessman. Jiena ilha 55 sena fil-business, in-nies tagħna kienu dejjem iridu għaċċana għal dal-informazzjoni, imorru hemm u tinqeda b'kollox. Mela inti tiftaħ business, għandek tal-VAT, għandek tas-social services, għandek il-kulħadd hemm. U tant ħadmet li llum il-ġurnata u Marika l-ħin kollu tinsisti miegħi li hija CEO minn hawn inselmena għax qed tagħmel ħafna xogħol siewi Marika. Paul Baldacchino u t-tim kollu jiena nħobb li dika u fil-fatt ftit żmien ilu irbaħna award tal-excellence u hekk. U jiena taf inti s-settur privat hija differenti, ma li rebaħna l-award ħadthom għall-ikel. Fil-fatt għalinna fuq Paul Baldacchino il-programm li għadda u għax spjegalna kif entità tal-gvern terbaħ award, mhux normali. Eżatt. U allura il-mentalità tbidlet u rridu nikbru. Il-ħin kollu tgħidli Marika li rridu nsibu post ikbar.
U jiena nemmen li għandna ikonna post ikbar biex nagħtu iktar servizz lill-negozjanti Maltin u l-iktar iż-żgħar. Inti żgħir il-businessman iż-żgħar m'għandux ħin, min ikun mastru daxxa, min ikun jaħdem bidejh, dan għandu bżonn il-ħin. U jiena il-gvern diġà qegħdin fit-taħdidiet mal-gvern biex inkabru, jiena għamilha u nsellem l-impjegati kollha mill-iżgħar wieħed jew l-iżgħar waħda sal-ogħla waħda għax huma il-katalisti tal-affarijiet. Jiena kull ma nagħmlu aħna ninstigaw l-affarijiet. Niddiriġu. Ma fl-aħħar tal-ġurnata inti meta tmur hemm il-customer care, il-min jilqak u min jaqdik irid ikun il-protagonist li jagħmel ix-xogħol. Proset għax għamiltu biċċa xogħol sew, jiena ġieli użajt is-servizzi tagħkom u tagħmlu l-affarijiet faċli għal-negozjanti kollha. Ħajkolli ngħidlek daqshekk għax il-ħin tagħna għadda u ħajkolli nagħlaq dan il-programm. Passoltu nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, nibda minn Eye Center, Charles & Ron, O'Hea Opticians, Screen Hair Care, Teoxan Skincare, Newme, Monocle, Bata, E-Cabs u The Duke Boutique Hotel Għawdex. Grazzi wkoll lil dawk kollha li jgħenu biex jittella dan il-programm, lil Camera Crew, lil Joseph Azzopardi bħala direttur viżiv u lilkom it-telespettaturi li segwejtuna. Nixtieq ilkom saħħa u kuntentizza. Dan il-programm twassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozju tal-Familja, Business First, Malta Development Bank u Grant Thornton.